Daw kienu l-grupp Maram. Issa, kif intkom l-għennet, all right? Ta' jepu, l-għedinaw. L-għedinaw, tajbin. Ife, ma'kom, emmi ħames persuna sewa. Ir-Rut Portelli, u xek. Inselmuna, xo, ovvijament, ta' senti l-lejla. Inselmuna minna. Eżat, eżat, du, hello. Mela, yes, mela, għanna Rachel, l-Annabel, l-Maria u l-Alexia. Hi, tal-li, etni tal-li, etni tal-li, fl-axħar. Mela, u għemanna rutu koll. Għan kellim kollu għu kif ġi titlu Maram. Għax ovvijament meta jkollu grupp, dejjem huwa diffiċli biex jissib isem. Ġi faċli jew wara ħafna ġiet l-idea ta' Mara? Jien naħseb idea ver oriġinali sal-isem Mara, għax jekk taqbad li nixil sta jsimna għandek il-M, il-A, ir-R u l-A. U taqbad Mara. Għalek imma jew. Għalek, għalek, mela, mela, mela. Eħ, eżatt, ma jgħasib ta' maħabba fek, biss, ma taħġ kasar għalek. Għalek, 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 Nice, nice. Mela, proset, eh? Deja tajba li. Kif qed ħarsu din l-esperjenza? Ġin l-ewwel darba tagħkom flimkien għax individwalment ħadtu sem festivals oħrajn sewwa. X'in l-esperjenza kif qed ħarsu lejha? Hija esperjenza ġdida lina, x'kollha kantajna individwalment, imma hija esperjenza tal-ġen, speċjalment meta taqsam esperjenza li tħobb tagħmel għax il-mużika hija xi ħaġa għall-qalbna. U li qed nagħmluha flimkien qed naqsmu l-imħabba l-mużika kollha f'daqqa. Ekku. Mela, mistoqsi oħra, biħseb qom tibnu fuq għadin dan il-grupp ġi tibqgħu għaddejjin biha? Mela, mela, di żgur. Tal-ewwel mhux tal-aħħar. Ta' faġġa saqx hawnhekk oġobtuni, ġirni ma' ġanka l-kanzunetta sabiha u vera tixrilkom
tal-Festival Mazzuga Mużika. Importanti ħe, min individualment tisaw tkomplu tkantaw, ma ta' jibli kol għal-gruppi, anka f'Malta, ġi għax naqsin. Ma ħattiħu, naħseb tiġi xaħġa. Għal-ekta għat il-mużika. Unfatti dik hija xi ħaġa, huwa sentiment li qsamna bejnietna. Eżatt. Infatti anke l-ewwel darba li smajna l-kanzunetta li bieħan kun qegħdin nipparteċipaw għall-Festival ta' Mużika Mużika, kollha kemm aħna nklu s-srut ovvjament. Ir-reazzjoni tagħna ovvjament għax kollha nħobbu l-mużika, ġifieri definitely mhix tal-aħħar li ħa nisimgħu bil-mużika. Qed insemmu l-kanzunetta, il-titlu jismu Aħjarek Mill-Jar. Aħjarek inkella. Tara l-mara x'jagħmluna. Qed tara gefixtuni. Gefixtuni. It-tortakum. Aħjarek inkellar, kompożitur Filip Vella u l-awtur huwa Emil Kallija Bejlis. Fux ix titratta l-istil tal-mużika u l-lirika? B'din il-kanzunetta ridna waslu xi ħaġa tradizzjonali ma daħħalna l-element modern. Iġifieri ridna noħorġu b'xi ħaġa totalment oriġinali. U ridna nwaslu ftit pożittività, speċjalment bl-affarijiet kollha kurrenti li għaddejjin bħalissa, it-tazza ħejja tara noqsam imlija mill-inoqsa bwita. Proset. Nirringrazzjakom, maħna ħan kommorru għal-qasa tal-reklami, b'għaw magħna se nagħbu flimkien. Intkom importanti b'għaw magħna telespettaturi. Għasna għandna logħba ma' Mara. Dejjem kull darba meta nismaħħa dejjem hekk tanqal l-emozzjonijiet, vera kanzunetta sabiħa u titratta magħha ħafna. Mela jiena hawnhekk għandi qiegħed ma' grupp nisa verament ħelwin u sbieħ. Jiena mhux ikulħadd naf, ngħid il-verità rejxu naf ftit żerma dan ber nafu ħafna xulxin. Ma dal-programm dak li għandu għax iltaqa' ħafna ma' ħafna nies, ma' ħafna kantanti speċjalment. Mela, lesti għall-logħba. Lesti, lesti. Mela, Karm Dawnx għadu li hyper daw kolla, jek għad tikun il-kjerba. Jidġildu. Mela, lesti, għandkom minuta. 3, 2, 1, go! Differenti, diffiċli. Jiena jisniqtajt hemm, min jista' jkun li hekk ma marriċ nagħti ħiel. Ħalli ma neċċitakomx. Hawnhekk biex nerġa' nfakkarkom ftit, il-grupp Mara huma ta' ħames persuni ġifieri, grupp ta' ħamsa għandna lir-rut Portelli Nieqsa. Assenti l-lum. L-estant, indi s-serjeta. Mort l-ura, blazzat, Alexia. Għanna u ħajġi t-tini. Roset u koll. Mela. L-ewwel ġiet Alexia, t-tini Annabel, t-tielet Marija u t-tielet Amsori. U r-raba skużani Rachel. Imma ma mortux ħażin, ma jisti kont nafla. Kett idea kanna iktar Alexia. Vera, vera, vera. Komposta. Komposta. Wow, jina li jemma. Dik, men disqualify, skużani. Alek, għazek. Ma jisti t-tielet. T-tielet, thank you. Ma nirringrazzakom ħafna. Grazie. Good luck kbira għal-festival. Moħkom hemm, ovvjament. Għasmu l-ċittament fl-imkien, għallu xejn ekkalikom. Ħagġa sabiħa di għanzili. Nitkun grupp verament, nitkun tal-close. Grazzi. Good luck. Grazzi ta' xejn, ta' xejn. Mela.